Tnieda r-Reġistru Nazzjonali għad-Donaturi tal-Organi. Dan ifisser li persuni residenti f'pajjiżna u għandhom minn 16-il sena l fuq jistgħu jirreġistraw lilhom infushom bħala donaturi. Dan tħabbar mill-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fil-jum li daħlet fis-seħħ il-liġi dwar id-donazzjonijiet tal-organi. F'pajjiżna bħalissa hawn 140 persuna jistennew trappjant, 90 minn dawn qed jistennew trappjant tal-kliewi. Din is-sena biss saru 40 trappjant. Il-koordinatur ta' trappjanti Paul Kallejas qal li l-ħtieġa li pajjiżna jkollu dan ir-reġistru kienet ilha tinħass. Ħajkun hemm żewġ affarijiet. One li iktar nies ħajitħajru biex jersqu iktar li donazzjoni, kemm wara mewthom kif ukoll matul ħajjithom. U number 2 ħajamilha iktar faċli lilna bħala transplant coordinators li nidentifikaw il-donaturi kemm waqt ħajjithom u kemm wara l-mewt. Il-Ministru Fearn stqarr li persuna tista' tbiddel femta tul ħajjitha, però la darba tkun ħallit id-dinja id-deċiżjoni tkun finali. Filwaqt li rreġistra lilu nnifsu bħala wieħed mid-donaturi, Fearn appella biex għal dan il-miliet wieħed tajjeb jaħseb li jagħti rigal differenti, rigal ta' tama ta' ħajja. Jiena naturalment ħankun wieħed minn dawk in-nies li nirreġistra fuq il-reġistru għad-donaturi tal-organi. Persuna waħda mhux biżejjed għandna bżonn ħafna nies li jiġu l-qudiem, jiena ġenerożità tal-Maltini hija xi ħaġa li aħna famużi għaliha u jiena ċert li ħadd tidher anke f'dan ir-reġistru. Biex persuna ssir donatur tista' żżur is-sit www.organdonation.gov.mt jew timla applikazzjoni minn wieħed miċ-ċentri tas-saħħa.